Jien Sister Teresa nsellim lekun il-eka l-programm ieħor fejn tammar Mallim, il-paċi miegħek. Nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, il-lezzjo divina tagħna llum hija verament importanti. Se nirriflettu fuq ġrajja li ġrat meta Ġesu kien hawn fostna, fej permezz tagħha għallem lid-dixxipli tiegħu lezzjoni drammatika fejn tidħol lotja bimħabba. L-imħabba ma toqgħodx tikkalkula, hija tonfoq bl-abbundanza. Ġesu għandu xewqa llum li jwissi lili u lilek biex nagħmlu attenzjoni sew waqt ir-riflessjoni tagħna, għax dak li huwa għallem 2000 sena ilu lid-dixxipli tiegħu irid jerġa' jfakru lilek u lili llum. Se nirriflettu dwar mara fqira u armela li se nsegwuha tidħol fit-tempju. Niftakruhu veru l-episodju li jinsab fil-Vanġelu ta' San Mark kapitlu 12 versi 38 sa 44. L-armela il-fqira li offrit aktar minn kulħadd. Kemm faħħar il-ġenerożità tagħha Ġesu għax tat kull ma kellha. Quddiem Alla eżis semmija ma tantx tot il-kwantità ta' il-ħafna jew il-ftit li wieħed jagħti, imma tot id-dispożizzjoni tal-qalb u l-intenzjoni li minħabba fihom wieħed jagħmel it-tajjeb. Jekk naħsbu daqsxejn fuq dan l-episodju dwar l-elemosina tal-armela li din il-povra lanqas ma kellha biex tiekol hi stess, kienet fil-miżerja, dak iż-żmien ir-Romol ma kellhomx pensjoni ta' żwieġhom, kienet fil-limitu meta sabet ruha li trid tieħu deċiżjoni b'dana kollu, toffri dak kollu li kellha. Din ovvjament marret fit-tempju biex tadura lill-Alla, biex tgħid lill-mulej li huwa fuq kollox u li hija tħobbu. Imma tħoss li għandha tagħmel ġest tal-mulej u tagħti dak kollu li kellha biex tgħix. U dan il-ġest tagħha huwa xi ħaġa iktar minn ġenerożità, huwa xi ħaġa oħra. Tażel tajjeb din l-armla kien jilħqilha. Tażel lill-mulej biss. Għaliex tinsa lilha nfisha. Seta tgħid imma mulej, inta f'kollox, taf li għandi bżonn dawn il-flus għall-ħobs tal-lum u dik il-munita terġa' tidħol lura fil-but. Minflok għażlet li tadura lil mulej sal-aħħar b'dak kollu li kellha. Din l-armla li Emila ġibet tant attenzjoni is-sugrat. Fis-sogru tagħha għażlet lil mulej dan għamlitu bil-qalb mingħajr interessi personali u mingħajr tlaqliq afdat fil-mulej. U dan ma għamlitux b'fanatiżmu imma għaliex kienet taf li l-mulej huwa fidil ta' veru l-mulej u ma jiġħad qatt li jagħtina bil-100 fil-wieħed għal kull emil tajjeb li aħna nwettqu. Naqraw is-silta meħuda mill-Vanġelu ta' San Mark kapitlu 12 edna, versi 38 sa 44. F'dak iż-żmien Ġesu kien qiegħed jgħallimhom u jgħid: Iftħu għajnejkom mill-kittiba li jħobbu jduru mat-toroq bil-bisi twal, jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzez u fis-sinagogi, joqogħdu fis-siġġijiet ta' quddiem u fil-postijiet ewlenin fil-pranzijiet, iberbqu ġid ir-Romol, imbagħad tal-wiċċ in-nies idumu ħafna jitolbu. Dawn jieħdu kundanna aktar jibsa. U dan Ġesu kien qiegħed biswiet it-teżor immaġinawh, iħares u jara xi flus jitfgħu in-nies fit-teżor. Bosta hawn jabdew jitfgħu ħafna. Resqet waħda armla fqira u tefet biċċtejn żgħar, jiġifieri xi 3 ħabbiet. U sejjaħ id-dixxipli tiegħu qalilhom: Tassew ngħidilkom li din l-armla fqira tefgħet aktar minn daw kollha li tefgħu fit-teżor. Għax daw kollha tefgħu miż-żejjed tagħhom immi fil-faqar tagħha tefet dak kollu li kellha biex tgħix. Tajjeb ninnutaw eżis semmija li din is-silta li għadna kif rajna tinqasam f'żewġ partijiet. L-ewwel insibu lil Ġesu jeħħodha kontra l-Fariżej minħabba li ħsibhom biss fl-irqaqat tal-liġi fil-waqt li qalbhom hija imbeda minn Alla. Imbagħad fit-tieni parti Ġesu jinnota l-offerta tal-armla li għalkemm kienet żgħira kienet l-iktar waħda li jogħġbot lill-Alla minħabba li din l-armla kienet tat kull ma kellha kif ġa għedna.
ta' min jinnota li f'dawn iż-żewġ episodji Ġesu qed jagħmel enfasi fuq kemm importanti eżis semmija l-intenzjoni li biha nagħmlu l-affarijiet tajba. Jista' jkun li quddiem l-oħrajn jinnider tajba, nobdi r-regoli u ħadd ma jsib xejn xi jgħid fija b'daqshekk. Ma jfissirx li jiena noġob lil Alla. Nirriflettu ftit. X'tiġi l-ewwel għalija? Li nider ġusta quddiem in-nies? Jew li noġob lil Alla anki bir-riskju li nider ikraħ kera? L-episodju tal-lum jurina kemm Alla jara l-affarijiet b'mod differenti milli narawhom aħna. Din is-silta nsibu anki f'San Luqa u San Mattew. Meta jirrakkontaw dan l-episodju dawn iżejnu ftit anki ir-reazzjoni tad-dixxipli li bdew jistaġbu dawn u jiftaħru kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel kbir, b'ġebel sabiħ u kemm kienu qegħdin jingħataw ħafna offerti fit-tempju. It-tempju li kien għadu kif inbena, u allura kienu qegħdin jaċċettaw l-offerti biex iżejnuh. Dawn kien ikun hemm qishom bieqi apposta fit-tempju u fihom kulħadd jitfa' l-offerta tiegħu hemmhekk. Immaġinawhom kulħadd għaddej bl-offerta lesta biex jitfaħħa. Ovvjament, min iwaddab xi ħaġa li tiswa ħafna, iwaddab daqsxejn mill-bot ħalli tagħmel klikk ħoss kbir li ġej lil dak li jkun ħares. Kollox għall-glorja tal-Alla qed tifhmuni. Dak li tagħmel idejk il-lemminija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel ix-xellugija għalilna Ġesu. Kollha għandna ftit minna din aħna ta'. Fil-fatt insibu l-hemm u law anki fil-Knisja xi plakeke donated by, donated. Ma nafx aħna bħala Knisja kif naċċettawhom dawn l-affarijiet għax huma kompletament kontra l-Vanġelu. Għax fil-Vanġelu Ġesu propju fid-diskors tal-Beatitudini għalilna biex inkunu differenti, mhux biex nagħmlu differenti. Ħanagħmel plakka biex kulħadd ikun jaf? Le, imma biex inkunu differenti li tfisser li jekk kulħadd taxxati xi ħaġa issir plakka, jien li qed insegwi kliem il-Vanġelu din żgur ma noħlomx li nagħmilha. Għax il-Beatitudnijiet eżis semmija ma jitkellmux x'għandek tagħmel, imma jitkellmu prinċipalment fuq x'għandek tkun, fuq min għandek tkun. U għalhekk jallimna u l-ġarna nirriflettu ferm il-kontrast li Ġesu qiegħed jagħmel bejn l-onja li qed jitfgħu ħafna u l-ġenerożità tal-armla li tefet kull ma kellha. Ġesu għandu tifħir wiesq għal min juri ċerta fidi u ġenerożità. Fil-Bibja nsibu episodju simili ma dak li qed nirriflettu fuq illum. Insibuh fil-Ktieb ta' Slaten kapitlu 17 dwar waħda armla wkoll li għamlet ftira żgħira u tagħta lill-Elija. Dan kien ħarab minn pajjiżu u jsib l-għajnuna skont kif wedu Alla nnifsu għand l-armla pagana li għalkemm fqira taqsam miegħu il-ftit ikel li kellha. Nissuġġerilkom eżis semmija li taqraw l-istorja sabiħa ferm. Din il-ġrajja tfakkarna li Alla dejjem lest biex jgħin lil dawk li jittamaw fih għax saħansitra dak li jidher impossibbli għal bniedem huwa possibbli għal Alla. Kif qed nindunaw biex juri l-qawwa tiegħu, Alla bosta drabi jinqeda b'mezzi żgħar u b'nies fqar, imma mimlijin fidi u fiduċja fih. U nħoss li l-mulej bħalissa qed iħares lejk u lejja u kollu ħlewwa qed ilissen il-kelma emmen. Emmen fija. Aħna kultant u ġveru nitolbu s-sinjali biex nemmnu. Il-biċċa hija kompletament bil-maqlub. Trid temmen imbagħad tara s-sinjali. Imma l-ewwel trid temmen. U dan huwa l-messaġġ tas-silta mill-Vanġelu li qed nirriflettu fuq llum. Emmen jgħidilna Ġesu. Emmen u għafda. Għax hawn min jinqeda balla ta' u min jemmen f'Alla. Min juża l-Alla u min iservi l-Alla. Tafu intom li dawn il-kittiba u l-Fariżej li semmejna llum kienu bħal kull ludi ieħor kull filgħodu jgħidu dik it-talba tax-Xema Iżrael li tgħid: Isma' Iżrael, wieħed il-mulej Alla tiegħek
u inti għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u bil-qawwa tiegħek kollha. Imbagħad il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. It-talba li kulludi kien jgħid kull filgħodu. Imma Ġesu fil-kuntrast li qed joħloq illum u li aħna rridu nidħlu f'dan il-kuntrast għax aħna bħalhom jiġrilna, qed jistaqsina. Minu dak li jista' jgħid verament li dak li qed jgħid u jitlob bil-fom qiegħed jagħmlu fil-prattika? Il-kittieba li kienu jaħsbu li tagħhom hija l-aħħar kelma f'kollox? Il-kittieba li jaħsbu li huma biss jistgħu jinterpretaw il-ħsieb ta' Alla? Jew dik l-armla fqira li kellha biċċtejn żgħar u marel tathom it-tnejn. Tat kull ma kellha għax emnet li Alla se jipprovdila, għax emnet dak li għallimna Ġesu iktar tard, ħobbżna ta' kuljum għatina llum. Jekk Alla ma jħallix b'xejn, anki jasfur li anqas jiswa sitħabbiet, kemm aktar lilkom mhux se jħallikom neqsin minn xejn, ja nies ta' fidi ċkejkna. Għalilna Ġesu meta kien qiegħed jagħmel id-diskors tal-Bejatitudnijiet. Imma l-Fariżej u l-kittiba ma kinux hekk, u għalhekk Ġesu jibda jgħidilna eżis semija fil-Vanġelu tal-lum li ħassejta qawwija ħafna din jien. Iftħu għajnejkom u qogħdu attenti għal min għalik innifsek u qotassa tiegħek innifsek. Tispiċċax aljenata li lanqas kapaċi tara dak li Alla jrid jurik. Tispiċċax aljenata li tiġri biss għal dawk l-affarijiet li għaddu, imma ma tippruvax tistana quddiem Alla. Watch, assess, attenta Sor Teresa u inti poġġi jismek, għaliex l-ipokrezija tista' tkun qiegħda fija jew fik. L-ipokrezija dik li Ġesu l-ewwel ħaġa li jsemmi li dawn jgħidu ħaġa u jagħmlu oħra kemm kera. Kien jgħidilhom ukoll Ġesu, attenti li ma tkunx tistħoq lilna din il-frażi, kien jgħidilhom anki lil Alla intom bil-fom biss tadurawh, imma qalbkom hija l-bogħod. Eżis semmija, nagħmlu mistoqsija lil nfusna, dik il-mistoqsija li għamilt ftit ilu jien quddiem is-sagrament għalija personali. Bħalissa lilek Alla kif jarak? Ejjew inkunu ġenwini, ejjew inkunu sinċiri. Bħalissa issa f'dal-mument lili Sor Teresa lilek li qed tisma'. Alla kif iħares lejk lejja? Iħares lejk bl-imħabba dak lanqas għandi li x'kien dubju, imma x'qed jara fik? X'qed jara fik? Inti bħal ibnu bintu x'qiegħed jara fik? U din hija mistoqsija fundamentali. Jew aħna ipokriti. Pereżempju, jien nattendi għall-Ewkaristija mod speċjali nhar ta' Ħadd, għax hekk suppost, għax inkella nagħmel dnub, jew tiġbidni l-imħabba li għandi lejn il-mulej. Kunu għafu li Alla ma jridx relazzjoni out of duty, għax hekk obbligata le, Alla jrid relazzjoni bl-imħabba. Għaliex? Għax huwa mħabba. Alla tagħna mhux ġust, Alla tagħna hu imħabba. Kieku Alla ġust biss li jtini kull ma ħaqni, imma tafu jxitini biss imħabba u maħfra kontinwa. Ejjew immorru għandu, insaqsuh issa stess. Fejn tagħmar Mallem u tibżax Ġesu Kristu dritt iwieġbek. Ejja u wara. Naċċettaw l-istedina tiegħu, noqogħdu ftit tal-ħin mhux ħażin miegħu u naraw il-qabża spiritwali li jissir fija u fik. Eżis semmija. Nieqfu għal pawsa mużikali li ġġib l-isem sabiħ. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Nisimawa. Change my heart, oh God. Make it ever true.
Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Jesus, oh Jesus, come and fill your Jesus, oh Eżis semmija, inkomplu nirriflettu u nagħtu importanza għal kull kelma li hemm f'din is-silta. Tolqotni ferm jim dwar il-vanità li jitkellem fuqha fil-Vanġelu tal-lum. Iduru dejjem bl-ilbis twal qishom dejjem qed jagħmlu fashion show dawn. Ejjew naraw anki aħna lil uliedna x'injections intuhom kultant. Il-bies Alla ħares ma jkunx tad-ditta. L-iskola anki biċċa basket anki lapes irid ikun aħjar minn ta' ħaddieħor b'xi marka jew b'xi isem. Jien ma tantx nifhem u lanqas nixtieq nifhem, imma kulħadd moħħu basta jkun tad-ditta. Jien nemmen li minn moħħu biss f'dawn l-affarijiet irid joqgħod ferm attent. Il-bniedem ta' veru għalih l-iktar importanti mhux il-vanità. Naħsbu fuqha di. Din is-silta tallimna ħaġa oħra importanti tgħidilna ma nippruvawx inkunu minn dawk li dejjem ifittxu l-postijiet ta' quddiem. Jew nistenna dejjem il-prożja Alla ħares in-nies ma japprezzawniex għax ingerger u ngħid għamilt tant magħha u ma apprezzat xejn. U nistaqsi lili nnifsi meta jiġrili hekk u ngħid jien kull ħin napprezzah lil Ġesu li ta' ħajtu għalija, li jissallab għalija fuq is-salib. U sintendi, dan Ġesu ma jagħmilx bħali u jar ma jgerger imma jibqa' jħobbni. Għandi xewqa li nkun bħalu, għandi xewqa li nsir niġbaħ lilu. Nitolbu xejn ħanibda naħseb u naġixxi kif kien jaħseb u jaġixxi hu. X'differenza, x'kuntrast dan Ġesu tagħna isejjaħ id-dixxipli lejh, isejjaħ lili u lilek illum ħalli jkellimna jerġa' fuq dik l-armila u jfehmna id-differenza kbira li hemm bejn din it-twajba u ġeneruża armila u dawk il-kittiba, dawk in-nies kbar li jfittxu l-postijiet ta' quddiem fis-sinagoga. L-importanti li n-nies tgħidilhom Rabbi, tajtilhom bit-titlu. Ishom aħna kultant. Isimgħu ma xiex iltqajt ftit ilu. Kont qiegħda ċ-ċimiterju. Kien hemm wieħed inaqqax fl-irħam. Qatt inħares jien. Tafu x'kien qed inaqqax? Kien qed inaqqax littri ta' wara isem dak li kien mitfu. Bqajt imbelħa. Qisu ħadhom miegħu litri ta' wara eħdan. Affarijiet u ġveru li ġaluk titħaq u fl-istess ħin tibki. Nibda ngħid u nirrifletti ara daqsxejn. Qed inaqqax littri wara ismu. Taqta' nifsek tisma' biss. Inkunu għarrif biżżejjed u naħażnu eżis semmija
teżori għanna ħal-oħra. Mhux it-tri wara jisimna, dawk warajna se jibqgħu. Eżis semmija, inkomplu nisimgħu lil Ġesu ikellem lid-dixxipli li kienu madwaru jħarsu lejn dik l-armla. Nispera li ma kienx hemm xi ħadd mid-dixxipli li qal nieklu b'dawk iż-żewġ ċenteżmi, jew waqta kemm se narmaw ħsabih it-tempju b'dik iċ-ċekċika żgħira li tatna. Ma trid xejn biex ikun hemm min qalek ukoll, imma Ġesu ma qal xejn żgur minn dan, anzi jagħmel dikjarazzjoni sabiħa eżis semmija, qal b'ċertu solennità tassew ngħidilkom li dik l-armla fqira tat iktar minnhom il-kol minn dawk li tefawha mill-bot ħalli ċekċek. Iva, tat iktar minnhom il-kol, għax daw kollha taw miż-żejjed tagħhom, imma dik anki jekk kellha biċtejn, tat kull ma kellha. Dak li jrid minni u minnek li mgħallem Ġesu hija imħabba, fidi, fiduċja fis-sitwazzjonijiet kollha li ninsabu. Kulħadd għandu l-esperjenzi u s-sitwazzjonijiet tiegħu eżis semmija. Ejjew issa stess nagħmlu għatt ta' fiduċja falla. U ngħidulu iva mulej, jiena naf x'nixtieq. Inti taf x'għandi bżonn. Tini dak li għandi bżonn għax inti tħobbni aktar milli jiena nħobb lil nnifsi. Anki jekk dak li għandi bżonn mhuwiex dak li nixtieq jien, imma tini dak li għandi bżonn għax jiena naf li inti tħobbni. Nerġa' ngħid iktar milli jiena nħobb lil nnifsi. Ġesu jkompli jwissil id-dixxipli tiegħu u bħalissa qed iwissi lilu u lilek kontra kull tip ta' reliġjon ħażina, filwaqt li jikkundanna lil kittiba l-esperti reliġjużi ta' żmienu huwa jwissi kontra 3 affarijiet. L-ewwel, ix-xewqa li tkun u tidher prepotenti minflok tgħix f'servizz bla ebda egoiżmu lejn l-oħrajn. It-tieni, qed iwissi biex inneħħu kull xewqa li tkun irrispettat u rikonoxxut u li tfittex l-istima mingħand l-oħrajn minflok tfittex li tippromuovi it-tajjeb tal-oħrajn permezz ta' servizz b'imħabba u b'umiltà. It-tielet, li ma tippruvax tuża l-pożizzjoni tiegħek anke dik reliġjuża għal gwadan u l-avvanz personali. Ir-reliġjon vera eżis semmija hi li tirrelata ma' Alla u mal-proxmu tiegħek bl-imħabba, bl-onur u b'qima. Il-mulej tafux ipoġġi l-ispirtu tiegħu fina ħalli aħna nkunu mimlijin bil-ferħ tal-preżenza tiegħu, bil-ferħ tal-qima vera tagħna lejh u bil-ferħ tal-għotja tagħna bla egoiżmu imma bl-imħabba għall-oħrajn. Il-qima vera lejn Alla twassalna biex nagħtu bil-qalb kemm lil Alla kif ukoll lill-proxmu. Ġesu għallem lid-dixxipli tiegħu lezzjoni drammatika fejn tidħol lotja b'imħabba. L-imħabba ma toqgħodx tikkalkula, hi tonfoq bl-abbundanza. Ġesu wera dan il-punt lid-dixxipli tiegħu filwaqt li kienu bil-qiegħda fit-tempju josservaw lin-nies jitfgħu l-offerta tagħhom fit-teżor. Ġesu faħħal l-armla fqira kif ġa semmejna li tat li kien offerta meta mqabbla ma' dik tal-onja li taw offerti ta' ammonti kbar. Kif jista' xi ħadd li hu fqir jagħti iktar minn xi ħadd li għandu ġid bil-bosta? It-tweġiba ta' Ġesu hi sempliċi. L-imħabba hija aktar prezzjuża mid-debb. Ġesu għallem li meta wieħed jagħti irid jagħmel dan minn qalbu. Offerta mogħtija kontra l-qalb jew biex wieħed jidher tajjeb għal quddiem in-nies titlef ħafna iva mill-valur tagħha. Imma offerta mqanqla mill-imħabba bi spiritu ta' ġenerożità u sagrifiċċju trendi ħlas kbir fis-sema u hi imprezzabbli. L-ammont jew id-daqs tal-offerta mhux daqshekk importanti, daqskemm l-istess offerta se tiswa lil min qiegħed joffriha. L-armla fqira setet żammet imqar munita waħda minn dawk li tefet, imma minflok qiegħed bla ħsieb ta' xejn
kull ma kella. Ġesu faħħal lil xi ħadd li bil-kem ta' solt. Somma tant insinifikanti għax kienet kull ma kella biex tgħix. Dak li aħna għandna x'nofru jista' jidher żgħir jew ta' ftit valur, imma jekk impoġġu kull ma għandna għad-dispożizzjoni tal-mulej minkejja minn kemm dan jista' jidher insinifikanti, Alla mbagħad jista' jagħmel bih aktar milli aħna nistgħu nimmaġinaw jew nikkalkulaw. U inti skoprejtu u qed tgħix fil-ferħ u l-libertà ta' min jagħti lill-Alla u lill-proxmu bi gratitudni u bimħabba. Ekku qabel nispiċċaw eżis semmija jew ngħidulu. Mulej, kull ma għandi huwa tiegħek. Jiena noffrilek li l-nifsi u kull ma għandi noffrihomlok minn idejn Marija Santisma li bħala ommi tenni biex indawwar it-talenti u l-ġid kollu li inti provdejtli għall-użu tajjeb u għaqli skont ma tixtieq minni int għall-glorja tiegħek. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.